Kompla l-maltemp fil-kamp tal-Partit Nazzjonalista biġlied oħra li ħarġet fil-beraħ kontra kull tarba li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fl-aħħar ġimgħat. Konflitt li ilu jbaqbaq sa minn qabel il-kampanja elettorali u li ħareġ fil-pubbliku wara tlissin ta' nofs kelma fuq programm tar-radju mid-deputat nazzjonalista Joe Giglio. Bħala avukat Joe Giglio kellu każ kontra r-Russa Marija Efimova u fuq ir-radju ġie mistoqsi dwarha. U għadlong tefa' dubji dwar din il-persuna li fost l-oħrajn sabet lill-membru parlamentari Ewropew David Casa bħala alleat kbir tagħha. Giglio saħansitra ddeskrivija b'aġġettivi jibsa. Dan wasal għal reazzjoni ħarxa kontra tiegħu bid-deputati Carola Kurina u David Casa nnifsu ikunu fost tal-ewwel li juru li ma jaqblux miegħu pubblikament. Iżda din mhix biss diverġenza ta' opinjoni, Aquilina li Giglio ħarlu postu fuq id-distrett tant li telab il-by-election qal li kliem bħal ta' Giglio jinsulta il-memorja ta' Defni Caruana Galizja. Dlong segwiet stqarrija twila tal-Aqda Repubblika li akkużat lil Giglio li l-Efimova kien ippersegwita u li attakkatu għar-rabtiet tiegħu mal-Bank Pilatus. Repubblika immexxija minn ħud deputat Carola Kurina ħadet l-istess pożizzjoni u bil-kummenti tagħha tefet pressjoni ċara fuq il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Fuq kollox, ta' Repubblika qalu li b'Giglio fl-Oppożizzjoni tradiet lis-soċjetà ċivili u lill-Pulizija. Saħansitra ddeskrivew dikjarazzjonijiet ta' Giglio bħala tal-waħx għalkemm qalu li mhumiex sorpriżi. Flimkien ma' Repubblika ma naqsux li jitkellmu wkoll sħabhom tal-Occupy Justice li b'sarkażmu qalu li Joe Giglio jaħseb li għandu erf legali infinit. Akkużawh li jitmeżmes meta jisma' l-isem l-Aqda Repubblika għamluha ċara li huma u Joe Giglio tal-Partit Nazzjonalista m'għandhomx l-istess valuri. Fil-frattemp qabeż fl-arena wkoll l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Burcho-Riviere li fuq Facebook akkuża lil Joe Giglio li qatt ma jista' jkun oġġettiv fl-analiżi tiegħu. Huwa qajjel lil Giglio ex-difensur ta' Pilatus imħallas mid-diretturi ta' dan il-bank. U ssieħ ukoll li bħala kelliem tal-Oppożizzjoni għandu joqgħod lura minn influwenzi fuq il-kors tal-ġustizzja. Paul Burcho-Riviere stieden lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech biex joħroġ stqarrija ta' stmerrija kontra Giglio, il-kelliem ewlieni tiegħu stess.